Il-Bank Ċentrali Ewropew għaddej bi proċess biex il-karti tal-euro jingħataw dera ġdida. Imma TVM News il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' Malta, Alexander De Marco, qal li din il-bidla tmur lil mill-estetika, fissira bħala waħda ta' bżonn minħabba diversi raġunijiet. Periodikament, naturalment, il-flus ikun hemm bżonn li jinbidlu biex inkunu nistgħu nużaw teknoloġiji ġodda sabiex il-flus jistgħu nagħmluhom iktar siguri għallu billi nagħmluhom iktar diffiċli biex jiġu falsifikati. Anki biex nagħmlu l-karti tal-flus aktar favorevoli għall-ambjent. Waħda mit-tibdiliet li ħajkun hemm hija li din il-karta tal-flus ħad tkun tista' tinqara wkoll minn dawk li għandhom diffikultajiet fil-vista tagħhom. Is-Sur De Marco spjega li lan u l-flus ikunu xbija tal-identità Ewropea. Qal li sentejn ilu fi stħarriġ tal-Bank Ċentrali Ewropew iċ-ċittadini Ewropej għażlu żewġ temi, il-kultura u x-xmajjar u l-asafar. Dawn bażikament jgħaddu minn pajjiżi mingħajr frontieri għalihom, m'hemmx frontieri għall-asafar u l-istess dak huwa l-ħsieb tal-kunċett Ewropew. 5 diżinni jirrappreżentaw il-kultura Ewropea. Fuq naħa waħda tal-karta se jkun hemm wiċċ ta' personalità Ewropew famuż. Fuq il-naħa l-oħra tal-karta se jkun hemm diversi rappreżentazzjonijiet fejn tiġi prattikata il-kultura Ewropea. Fosthom għandek pereżempju skejjel. 5 diżinni oħra huma bla safar u xmajjar. Fuq naħa waħda ħajder asfur u xmara. U fil-naħa l-oħra tal-karta se jidhru binijiet tal-istituzzjonijiet Ewropea. Spjega li dawn il-karti tal-flus għad fadlilhom is-snin biex jibdew jiċċirkolaw fil-bwiet tan-nies. Nixtieq insarraħ minn hawn ras il-pubbliku li il-flus preżenti li għandhom se jkunu jistgħu naturalment jissarfu bil-flus il-ġodda. Diġà informati li fl-aħħar ġimgħa kien iktar minn 6,000 persuna minn Malta illi taw il-preferenza tagħhom. Hu l-opportunità biex inħeġġeġ il-pubbliku biex ikompli jipparteċipa. Il-pubbliku jista' jesprimi l-femiet tiegħu sal-21 ta' Settembru li ġej fuq is-sit tal-Bank Ċentrali ta' Malta jew is-sit tal-Bank Ċentrali Ewropew.